all'Anyam ta' il-jum sabiħ, il-jum li fih tinkesar din l-art b'kull sebħ u ġieħ. Ejjew għal għandi qalb waħda u mxerkin, il-koll intom u lidi u aħwat ta' xulxin fis-sema tal-imħabba miżgħud kollu kewbin, l-isbaħ li tiddi fosthom il-kewba tal-milin. Tieni għas-sejħa ħelwa ta' Betlem min ġoskien li qed jagħmel lid-dinja dat tfajjel ta' smewien min qatt jista'